Skont l-aħħar Labour Force Survey pubblikat aktar kmieni din il-ġimgħa, il-maġġoranza assoluta tal-ħaddiema Maltin u Ghawdxin jaqilgħu paga inqas minn dik medja, li jfisser li 6 minn kull 10 ħaddiema jaqilgħu inqas minn 15,000 euro fis-sena. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb jgħid li dawn iċ-ċifri juru kemm il-ħaddiema qed jersqu iżjed lejn il-linja tal-faqar. Għall-kuntrarju li nisimgħu il-Gvern u l-esponenti tal-Gvern jiftaħru kemm il-ħaddiema Maltin għandhom kundizzjonijiet tajba, issa joħroġ servej bħal dan u jidher mod ieħor. Da qed juri kemm iktar ħaddiema qed jersqu lejn il-linja tal-faqar. Wieħed irid jqis ukoll li dawn l-affarijiet jistgħu wkoll qed isiru f'pajjiżna minħabba li x-xogħol prekarju qed jikber f'pajjiżna, allura x-xogħol prekarju jġib kundizzjonijiet miżeri għal ħafna ħaddiema Maltin u Ghawdxin. Dwar ix-xogħol prekarju b'rabta man nuqqas station diċenti, jitkellem anke l-President tal-Forum Unions Maltin, John Bencini. Dawn nies li tant għandhom darhom mal-ħajt, tant qegħdin f'sitwazzjoni li din l-ħajja tagħhom qed isir impossibbli, li llum nafu jekk toħroġ b'20 euro m'għandek xejn. Tant qed isir impossibbli li qed jaċċettaw kollox. Is-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin Joseph Vella jgħid li pajjiżna għandu qudiemu l-isfida ta' ekonomija aħjar li tissarraf pagi aħjar. Meta tikkompara d-dħul tagħna u l-qliq tagħna fis-sija, tajjeb, l-hourly rate tagħna, aħna qegħdin x'imkien fil-nofs fil-lista tal-pajjiżi Ewropej. Ifhimni, jiena ngħid dik hija waħda mill-isfidi tagħna kif inkomplu kabru produttività tal-ekonomija tagħna li nkunu nistgħu imma ovvjament biex insarfu pagi aħjar li ħaddiema. Il-Labour Force Survey ħareġ fl-istess żmien li r-rapport tal-Caritas wera li f'pajjiżna 6,000 persuna m'għandhomx biżżejjed dħul biex fost oħrajn jassiguraw li jkollhom l-ikel, il-ħwejjeġ, il-mediċini u l-affarijiet tal-iskola li t-tfal jiġu bżonn.